Jace. Jien darba Take it away, Jace. qed nimxi kont imur il-mixja. Ilu naqqa. U wara dakinhar qisni abbandonajt għall-mixja biex ngħidilkom il-verità. U kont imur nimxi l-belt, issa wara x-xogħol kont nieqaf għand ommi biex isni naraħħom ftit. Mbagħad inbiddel u mmur nimxi. Tajjeb, u kienu jkunu isom il-5:30 jekk ikun. Allura kont naġġel biex ma jilħaqx jidla. Tajjeb, issa għandi di vera. Di storja vera. Ħanurijelkom tunit. Seta għallam mill-but. Għandi di. Di ċavetta l-karozza tijaj. Dik fej kienet. Fil-but. Gerri ma Kiet l-isfel ta' Sibt għandha xi compartment. Le, ħanajt. Għandha l-qalzitta taħt, ikun bil-ċriki u kollox imdendel miegħu. Ma waħda bit-silla titfalaċċa. ċima għandha. Le, dik għandha Soqqa tal-patrijiet. mal-ċemp mal-bit-silla titfaħħa. Bil-pawz. Mela, ismawni. Kelli ċavetta li għaw ta' sensor u kont lifta u dini għal-sperki. U għandek oħra issa? Le, issa ħana mela oħra ġbiri għaw xaħti xaħġra. Issa, u din ovvjament ma nafx minn kelli li ma kelli xaħti. Int. Le, muxie, le, muxie, Taf li għab ma rajt ċavetta tal-karozza mikula. Lasfu. Issa, u din, ovvjament ma kendix fejn għamilax, ma tistax tiddendel, allora nżomma jew fil-boot, fe kif sommejta biex tkun hendi, għax fil-handbag eżempju nibża nitfaxħax tintilifli. U mort nimxi u tfajta fil-leggings, di, ek Leggings bil-g u bil-k? Leggings. Leggings. Fil-ċinta, u vera, u bdejt nimxi insomma. Fiċċinta. U kif ħan inżel lura d-dar, ġverina l-mixja tiegħi kienet tkun minn fejn id-dar tiegħi jinqgħod fejn dar il-Mediterran sal-klinik. Għal-konferenzi li biex ngħidu għasfija. Eżatt. Tal-Mediterran għal-konferenzi. Sal-klinik tal-Furjana. Vir nimxi hekk u nerġa' lura. U kif wasalt isni fit-tela tal-kurċifiss qabel ma. Xtel għandu. Le vera. Hekk jisimma. Dik tal-Furjana, twila. Ħan inżel lura. Ninduna li ċavetta mhux ta' fuqi. U ġennint. U jien bdejt nimxi l-mixja, nerġajt lura l-Mediterran u ma nsibix. Nerġa' nitla' għal xismu għal għal-klinik u ma nsibiex, rrit narakom serji. Insomma, u għamilta xi darbtej jekk mhux tlieta ġviri dil-mixja minn hemm malaw minn hemm malaw. Darbtej u tlieta. Ma nafx kemm għamilta. Bej darbtej u tlieta. Le Tagħmel għamilta. differenza kbira. Għamilta ħafna drabi. U ċemp. Ħafna drabi darbtej tlieta. Eżatt, mhux ħafna jew. Kulli ħafna, ma t-tiddeċidi jekk darbtej u tlieta. Għandix qed nitkellmu. Erba' passi. U ħanċempel il-missieri, kont ħanċempel il-missieri biex ngħidu pa jgħini. Missierek bid-daqna? Le. Dikom. U ċempilt li rajiza, kont, vera. U għattila raj. Għanti nfittxu ċavetta u ġew għamlu la dak il-ħin. Le, u għattila raj, għattila modo fatlat lifti ċavetta, għalli għaj, għalli, għara ċempil xie xad biex jġi. Immi dejjem raj tkun joġi tiġi kanale 5. Le, raj. U di għaltila ħajidlam daqt, għaltli għarġa dur dawra, msomma u jien nitlob biex nsibdi ċavetta. Sant'Antonin jaħdem vera. U tajt qalbi għatħammur id-dar. Għatħammur id-dar u bdejna nitolbu msomma u għal-għafil u bdejna nitolbu l-missira, sibidna ċavetta, niftakar fuq il-telefon, namelek unsiba fuq it-tarġa vera tal-flet fejn uqot jiena ġviri waqat li jienu ħirġa mid-dar, emmek ma bdejċ immur jiena, unsiba emmek. U ċavetta minn dakinhar la unżomma hendi miegħi. Hendi miegħek mal-panti. U l-mixja madni immur.